xeraban kena l-Jackie Flug li kienet fuq l-aeroplan hijacked f'Malta. Terroristi sparaw la frasa u baqgħet bil-balla għatta parsi mejta. And I didn't think I was going to be alive. U niftakar f'xaraban konna laqajnija mal-Maltin li salvawa. Tajdinna x'qalulkom, ma tax għana ma w-sigriti għaw, da? Ok, għaltilom, grazzi tal-li salvajtu li ħajti. Xaraban, l-ewwel bl-istorja tiegħek.